Natasha, xenu xolok eżatt? Mela, xoli huwa home organizer. Bażikament immur fid-djar tan-nies u ngħinhom jimplementaw sistemi biex il-ħajja tagħhom tkun iktar organizzata u l-affarijiet tagħhom ovvjament ikunu iktar organizzati. Ħansa sejk ikun hemm ħafna nies li jkollhom jintużu l-organizzazzjoni. Ikun hemm, imma xi kultant tkun iktar fil-perċezzjoni tagħhom li huma diżorganizzati. Biftit għajnuna jiġu. U l-proċess kif ikun biex jinnaf dik kamra kollha imbarazz? Kif tibda minn fejn taqbad il-kaptu? Mela, l-ewwel ħaġa meta nintaqa' mal-klijent, l-ewwel net irid nara l-lifestyle tiegħu għaliex kull persuna għandha sistema differenti u nibda nitkellem magħha biex nara x'inhu l-aħjar għaliha. U minn hemm inti għax idea til-persuna ta' kif nistgħu n-organizzaw l-affarijiet. Però l-ewwel ħaġa l-iktar importanti hu li tagħżel xi trid iżżomm u xi trid neħħi. Biċċa xogħol iebsa biex tiddeċidi x'ħadd tarmi u x'ħażżomm? Mhux kulħadd l-istess hemm min isibha iktar diffiċli minn ħadd ieħor biex jitlaq l-affarijiet u skont l-affarijiet x'inhu huma. Ġifieri hemm min eżempju li tarmi bot konserva expired miex daqshekk diffiċli, imma li forsi tarmi affarijiet ta' tfal hija iktar diffiċli. Issa aħna ġibu lek hawnhekk fejn għandna l-kantuniera tal-imbarazz tagħna u wires fuq xulxin. L-nies in ġenerali forsi li għandhom l-imbarazz ma wasux f'dik l-estremità li jgħidu lilek biex murtejnhom, it-tina fit-ħint biex nżommu dan organizzata. Mela, l-ewwel ħaġa trid tassessja l-ispazju li għandek. U tikkategorizza b'mod iżgħar. Għaliex xi kultant naraw kbir u naqtaw qalbna. Però jekk inti eżempju tbatta l-kaxxa x'kaffa waħda ġa biżejjed mal-inti ħriġ l-affarijiet għandek x'kaffa vojta u ħadd tikkategorizza ħadd tagħmel eżempju cables għalihom, batteries għalihom. U għaffaj. Ġifiri naqsmu l-bicċa ta' xol, f'bicċiet ta' xol żgħar, ħalli inti ma tgħidx mhux taqbad taqla kollox għax tiġġennen. Eżatt, skont kif tkun, iktar jekk għandek kamra kbira, iktar u iktar ma tridx tagħmilha f'daqqa. Però jekk trid tagħmel kamra sħiħa dejjem imxi clockwise. Ħalli inti tkun taf fejn wasalt. Estrejna. Ġifieri tibda biċċa biċċa clockwise. U naħseb daw u forsi kemm jista' jkun ma nżommux daqshekk imbarazz. Importanti li qabel ma tixtri oġġett issaqsi kemm il-darba jekk għandek bżonnu jew le.